L-Arċisqof Makarios, President ta' Ċipru bejn l-1960 u l-1974 u l-1974 u l-1977 kien ħarab lejn Malta bħallum 50 sena ilu wara korp ta' stat li qam kontrih fil-gżira fil-vant tal-Mediterran. Makarios li kellu ħbiberija kbira mal-Prim Ministru Malti ta' dak iż-żmien, il-Perit Domintov, kien f'pajjiżna s-sena qabel għal żjara statali fejn ġew diskussi bosta temi, inkluż il-ftehim li lħaq Mintov mal-Gvern Ingliż biex pajjiżna jinħeles minn kull bażi militari Brittanika sal-1979. Skont informazzjoni żvelata snin wara, jirriżulta li Makarios xtaq ikun jaf kif seta' jikseb aktar finanzjament mill-Ingliżi għal bażijiet li kienu u għadhom jeżistu sal-lum. Meta fl-14 ta' Lulju imbeda il-korp ta' stat kontrih, Makarios għamel 3 ijiem maħrub fiż-żona muntanjuża ta' Pafos. Wara li ġie salvat permezz ta' helikopter mill-qawwiet Ingliżi li ħaduh f'bażi militari fil-pajjiż stess, bdew il-mistoqsijiet fejn kien se jmur minn hemm bħala post sigur u Malta kienet l-għażla awtomatika ta' Makarios. Fil-fatt nhar 17 ta' Lulju tal-1974 l-Arċisqof ta' 60 sena twassal b'ta' fuq senduqu fil-Mittjar Malti fejn tlaqa' minn Ser Anthony Mamo li aktar tard dik is-sena kellu isir l-ewwel President tar-Repubblika Maltija waqt li kellu iċ-ċans jirkupra f'pajjiżna fejn alloġġja fil-Palazz Presidenzjali. Makarios imbagħad ipproċeda lejn Londra fejn imbagħad qabad ajruplan għal New York biex jindirizza il-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda jumejn wara. Sanittant f'Ċipru, ir-ribelli poġġew lil Nikos Georgadis Samson ta' 38 sena bħala President minflok Makarios. Wara li iżjed tard fl-1974 Makarios irritorna lura f'pajjiżu u mill-ġdid sar President tal-pajjiż, Samson kien għadda ġuri u ntbagħat 20 sena ħabs għal korp ta' stat li mexxa fil-pajjiż. Il-President Ċipriot miet aktar x'battak tal-qalb nhar it-3 ta' Awwissu tal-1977 waqt li kien għadu fil-kariga. Għal-funeral tiegħu li sar fil-Katedral ta' San Ġwan f'Nikosija attendew mijiet ta' dinjitari waqt li folla ta' madwar 250,000 ta' ċittadini kienet preżenti.